Min iċempel fl-isptar Mater Dei biex jitlob wheelchair għal barra mill-isptar qed jingħad lilu li m'hemmx wheelchairs. Kull min iċempel jista' biss jibbukkja wheelchair mingħajr iżda ma jaf meta din se tingħatalu. Sal-4 filgħodu kif tikkonferma din it-telefonata li jagħmel One News, is-sitwazzjoni fil-Mater Dei kienet għadha l-istess, bil-wheelchairs jibqgħu nieqsa. Għandna l-waiting list. X'jiġifieri? Għandna waiting list tal-wheelchairs. Kif ikkonfermat ma' One News, hemm min ilu minn Jannar jistenna biex jingħata wheelchair. Għandna anke minn Jannar. Iżda skont Karl Farrugia, Kap Ezekuttiv tad-Dipartiment responsabbli mill-provvisti Fl-isptar Mater Dei, bħalissa m'hemmx problema ta' waiting list għal wheelchairs. Li kellna xi ftit żmien ilu kellna problema bil-wheelchairs jekk għalik it-talludi illi min-naħa tagħna kellna l-kuntratulli kellu delay fil-delivery tiegħu. Ġifieri kellna ordni fissa kellu jiddeliverjhom f'ċertu żmien u ma ddeliverjahom xi aħna kellna nixtru minn kuntrutturi oħrajn. Imma llum il-ġurnata jiġifieri sal-lum m'għandniex dik il-problema. Ironikament waqt li anki affarijiet mill-aktar bażiċi bħal wheelchairs huma out of stock, il-Ministru tas-Saħħa ġew Kassar sal-4 filgħodu kien għadu jisħaq li l-Gvern qed jieħu bis-serjetà il-qasam tas-saħħa. L-ewwel nett il-Gvern jieħu s-saħħa bis-serjetà. F'konferenza tal-aħbarijiet ġew Kassar waqt li tkellem dwar mediċini li ttieħdu b'mod żejjed mill-pazjenti naqas milli jsemmi l-madwar 600 mediċina li s-sena l-oħra biss kienu out of stock f'xi żmien jew ieħor. Kassar naqas ukoll milli jispjega li il-prezzijiet ta' 155 mediċina għadhom ogħla f'Malta milli huma fl-Italja, Ċipru, Spanja u Portugal. Dwar dan One News xtaq jieħu l-kummenti tal-Ministru fit-tmiem il-konferenza, iżda ġew Kassar ħarab il-mistoqsijiet tal-ġurnalisti għaliex qal li kellu impenni oħra u nagħlaq f'kamra oħra.